Roderick Camilleri ta' 44 sena minn Birżebbuġa u Darren Dimek ta' 46 sena mill-Fgura inżammu arrestati wara li tressqu fil-qorti l-ħamis mixlija bit-traffikar u importazzjoni ta' 146 kg droga kokaina b'valur fi triq ta' madwar 20 miljun euro. Fawla numru 7 bl-imputati u l-qraba tagħhom jibku ġie spjegat li l-akkużati ġew arrestati 3 wara operazzjoni suċċess fil-Port Ħieles. L-imputati li mifhum li kienu qed isuqu trailer fejn instabet id-droga wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Fi-stqarrija tal-Pulizija intqal li waqt spezzjonijiet li saru fil-Port Ħieles twaqqaf trailer li kien ħireġ mill-Port Ħieles għal ħabta ta' satejn neqsin 20 ta' wara nofsinhar. One News infurmat li l-assistenza tal-uffiċjali tas-sigurtà tal-post kienet kruċjali fis-sejba. Wara spezzjoni li saret fil-kabina fil-preżenza tax-xufier u l-passiġġier instabu 105 kg ta' droga moħbijin wara s-sits, waqt li aktar tfittxijiet fil-container waslu għas-sejba ta' 41 kg oħra kokaina. Ingħat li droga li oriġinat mill-Ekwador kienet destinata biex tinbieħ fis-suq lokali. F'dan l-istadju l-ebda wieħed miż-żewġ akkużati ma talab għal ħelsi mill-arrest u għalhekk il-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit żammet lill-imputati arrestati. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Mark Merċieqa, John Lee Howard u Francesco Mizzi, flimkien mal-avukat Marija Francesca Spiteri fissem l-Avukat Ġenerali. Għal Camilleri deru l-avukati Jason Azzopardi, Chris Buzzietta u Alessandro Farrugia, waqt li għal Dimek der l-avukat George Anton Buttigieg.